Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk għamel pubbliċi l-proposti biex ir-Renju Unit jikseb arranġament ġdid fil-ftehim li għandu mal-Unjoni Ewropea. Dan bilan li f'referendum dwar il-ġejjieni tal-pajjiż fil-blokk ekonomiku u politiku id-deċiżjoni tkun favur l-għaqda tal-Unjoni Ewropea. Wara ġimgħat ta' diskussjonijiet fosthom uħud intensivi fl-aħħar jiem Tusk bat ittra bil-proposti tiegħu li 28 mexxej tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Lill-mexxejja Tusk idbilhom li tinżamm l-għaqda tal-Unjoni Ewropea hija l-ikbar sfida għall-mexxej Ewropej u l-għan ewlieni tiegħu. U f'dan l-ispirtu żied il-President Tusk li kien qed jagħmel il-proposti tiegħu. Cameron irid jinnegozja 4 aspetti: dak tal-integrazzjoni, il-kompetittività, il-benefiċċji u żona euro. Brabta mal-ewwel talba intqal li rrieda ta' David Cameron li r-Renju Unit ikun eżenti mill-prinċipju tal-Unjoni Ewropea iktar maquda ikun miktub fit-Trattat tal-Ġejjieni. Id-dokument propost minn Tusk jgħid li l-projbizzjoni għal 4 snin ta' ċerti benefiċċji għal ħaddiem immigranti mill-Unjoni Ewropea tista' tidħol fis-seħħ wara li r-Renju Unit jivvota biex jibqa' fl-Unjoni Ewropea. Iżda dan irid ikun maqbul mill-pajjiżi l-oħra. Intqal ukoll li l-flus taċ-ċittadini Ingliżi li m'għandhomx euro ma jistgħu jintużaw qatt biex jagħmlu tajjeb għal problemi fiż-żona euro. Hemm ukoll proposta marbuta ma' sovranità fejn tiddaħħal sistema ta' karta ħamra biex ikun permess li parlamenti nazzjonali li flimkien jagħmlu iktar minn 55% tal-voti fil-Kunsill Ewropew ikunu jistgħu iwaqfu leġiżlazzjoni Ewropea. Tusk qal li dan huwa bażi tajjeb ħafna għal kompromess. L-ewwel reazzjoni tal-Prim Ministru Ingliż kienet li l-proposti huma proposti li se jwasslu għal riformi. Iżda saħaq li hemm iktar xi jsir qabel Kunsill Ewropew li se jiltaqa' iktar tard dan ix-xahar biex jiddiskuti s-suġġett. Intant, kritiċi ta' Cameron u dawk li qed jikkampanjaw biex ir-Renju Unit joħroġ mill-Unjoni Ewropea saħħu li dan jista' jkun mhux biżżejjed biex fir-referendum li Cameron jidher li jridu jsir f'Ġunju jivvutaw favur Ewropa Magħquda.